Praise God, gloria al mulej eżiż aħwa, daw kollha li intom familja River of Love u daw kollha li tisegwu dan il-messaġġ illejla. Nirringrazzjaw il-mulej li għadna kif spajna li blana tal-mulej 50 jiem oħra il-knejjes jerġgħu jinfetħu u nerġgħu nirritornaw nisperaw bil-grazzi tal-mulej għal ħajja naqra iktar normali milli bħalissa. Imma nkomplu nitolbu għal dawk li jmexxu l-pajjiżna eżiż aħwa. Il-lejla għanna mistidna speċjali, il-Mari Xerri ħad titkellem u ħad wassal il-kelma tal-mulejjin. Il-qawa f'darkom għaw il-kelma tal-mulej li l-mulej għandu poġġila fuq qalba u żguru ħad tbirku. Il-paċi magħkom u narawkom jekk Alla jrid nhar is-sibt li ġej ukoll u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-paċi magħkom. Alleluja. Grazzi Pastor, nirringrazzja l-mulej għal dal-privileġġ kbir tal-għaġeb li reġa' jmissni ngħaddi l-kelma. Insellem u nagħti merħba lilkom li qegħdin fuq Facebook u fuq YouTube. Is-soltu kun qiegħda in-naħa l-oħra tal-ħġieġa, nistenna bil-ħerqa l-Pastor jiġi bil-kelma u llum edha hawnhekk biex għall-grazza tal-ħanin Alla ngħaddi l-messaġġ li l-mulej għandu għalina llum. Bħal dejjem qabel nibda dejjem kun rid nagħmel talba. Għaliex it-talb huwa il-mutur ta' kollox, it-talb huwa dak li jġib il-preżenza tal-Alla u jtina l-għajnuna wkoll anki biex naddu messaġġ kif għandna nadduh. Għalhekk nitlobkom aħwa li biex intom ukoll tinaqdu miegħi li qegħdin in-naħa l-oħra seguni f'isem Ġesu Kristu nsejħu l-Ispirtu Qaddis, Spiritu Santu nirringrazzjak li inti qiegħed hawn fostna llum mulej fid-djar fuq kwalinkwa post tax-xogħol fejn jista' jkun hemm qed jinstema' dan il-messaġġ. Nirringrazzjak missier li inti tatina l-kelma f'waqta mulej. Għandna bżonnok mulej Qaddis f'dawn il-ġranet li ma tantx huma ġranet pjuttost faċli, iktar għandna bżonnok minn qatt qabel mulej. Għalhekk nirringrazzjawk għall-kelma li għandek illum mulej Qaddis, nitolbuk biex inti tiftaħ il-qlub mulej u din il-kelma tinfet, tinżel fil-fond u titrasformazzjona, il-kull min qiegħed jisma' għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Mela, illum għandna messaġġ ta' tama, messaġġ ta' tama, imma huwa wkoll daqsxejn mhux jibesta, imma hu pjuttost daqsxejn serju. Li fil-ġannet li qegħdin fihom għandna ħafna bżonnu u nitlobkom intom li qegħdin tissimgħuna biex iġġibu l-Bibja u iġġibu anki noti fejn tikbu noti u bajru għaliex għandna ħafna skritturi. Dan il-messaġġ huwa importanti ħafna u hemm bżonn li intom taraw li huwa kollu skritturali. Il-kelma tal-Alla tedinna biex aħna ma nafdawx il-bniedem fis-sens, ma noqogħdux fil-bniedem fuq il-bniedem. Għaliex? Għax il-bniedem jista' jiżbalja dejjem. Imma il-kelma tal-Alla ma tiżbalja qatt. Għalhekk għandkom ċans morru ġibu il-Bibja ħalli l-iskritturi li aħna se ngħidu anke jekk ma tiftħuhomx magħna hawnhekk, imma tkunu tistgħu mbagħad morru tiċċekkjawhom id-dar u tixtarruhom, għax hemm bżonn li tixtarruhom, għax hija l-kelma tal-Alla li tagħmel il-bidla, li tmissek, li tolqtok, li tbidlek u li tgħinek timxi l-qudiem. Għalhekk illum ħaniftħu Mattew. Immorru fil-ktieb ta' Mattew. Issa li għadna kemm għaddejna il-festa li nsejħula l-ikbar festa ħna għaliex
il-qawmin mill-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu hija il-kulmu ta' kollox. Allura ħaniftħu daqsxejn fuqha imma m'aħniex ħanibqu fuq il-festa eżatt tal-għid tal-qawmin mill-imwiet, imma pjuttost iktar għalina xi tfisser u x'impatt għandha fil-ħajja tagħna. Kif aħna nkunu sħaħ, kif tagħmilna sħaħ bħala Kristjani. Mela, Mattew 27 u ħanibda minn vers 62. U jgħid hekk. L-għada jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar tal-Fariżej inġabru għand Pilatu qalulu, Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq għal Ġesu. Dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem nqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-disċipli tiegħu jisirquh. Il-moħħ il-ħażin ara kif jaħdem. U jgħidu lil poplu mill-imwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. U qalilhom Pilatu, għandkom lassa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla, jissiġillaw għal-ġebla, biex il-qabar jibqa' mħares sew u ħallew ukoll lassa miegħu. Immaġinaw daqsxejn. Dawn il-povri, all right, aqqas idea m'għandhom kemm kienu qegħdin jiġu pupazzi tas-saltna ta' dlamijiet. Hemmhekk qegħdin naraw, all right, reżistenza tas-saltna ta' dlamijiet madwar il-qabar biex ma jitgerbibx, biex dik il-ġebla ma titgerbibx, biex dak li hemm ġew ma mhux joħroġ. Għaliex? Għax ix-xitan u d-demonji tiegħu leġjun sħiħ ta' demonji kien hemm iduru hemm biex jirreżistu dak li kellu jiġri. Għaliex? Għax dak li kellu jiġri kien se jbiddel l-umanità. Alleluja. U x-xitan da kien jaf għassa li ma mmurx isir. Tiġà kien nipprova anke minn Petru iwaqqaf lil mulej Ġesu milli jmur jagħmel li dak li kellu jagħmel u x'qallu il-mulej get behind me Satan qallu lil Petru. Li ftit qabel kienet kellu dik il-revelazzjoni ta' min kien. Volditi dan ix-xitan misħud. Dejjem jaqat u jdur biex jara l-minsa jibla sa mill-bidu ta' żminijiet qegħdin naraw anki hawnhekk ir-reżistenza li kien hemm. Imma ġara fil-fatt ta' kien komplu naqraw ftit l-isfel. Meta għadda s-sibt ma' żernieq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara nħasset teżżiża kbira. X'kienet tfisser dik it-teżżiża u x'ġabet magħha din it-teżżiża? Enormi li ġabet fix-xejn dan l-att diaboliku, dan il-pjan diaboliku, anzi tentattiv tittejta xi ippruvaw imma li ma rnexxiex. Kienet il-qawwa hemmhekk il-kelma il-qawwa glorjuża tal-missier li qajmet lil dan Ġesu bil-mewt. Il-qawwa tal-missier skont Rumani 6:4 u Atti 2:24 tistgħu tmorru tiċċekkjawhom fejn jedinna li kienet il-qawwa glorjuża tal-missier. Il-pjan tal-missier li kellu għad-dinja permezz ta' Ġesu seħħ. Għaliex Ġesu għam glorjuż fuq il-mewt u fuq id-dnub l-aħwa. U għanna xinkunu eternament grati għal dan Ġesu jiġifieri li għal min
jemmen mhux x'ġara dikinhar ta' mhux għal min jemmen biss flejt u li Ġesu miet u qam l-xoxta, imma għal min jemmen fih u idur lejh u jagħmlu s-Sit u s-Salvatur u jaċċetta dak li huwa għamel. Imma l-iskop ta' dan il-messaġġ hu li dak l-istess reżistenza li kien hemm dak iż-żmien għadha tiġri ma saqajna llum. Volderi l-istess tentattivi li saru mal-qabar biex dak li kellu jagħmel il-missier jippruvaw iwafquh, jagħmluh magħna llum. Li kieku ma qamx Ġesu mill-mewt li bidlet l-istorja tal-umanità kollha u li fiha llum għandna l-qawmin mill-imwiet li ħan nitkellmu fuq llum xi jfisser għalina meta aħna niċċelebraw l-Eid, all right, il-fokus ġustament għandu jkun fuq dak li jagħmel Ġesu, ovvjament, fuq il-passat, niċċelebraw dak li sar 2000 sen ilu. Imma hemm aspett ieħor. Hemm aspett tal-preżent u hemm aspett anki tal-futur. Il-qawmin mill-imwiet għandu aspett għalina għal-ħajja tagħna llum u għal dak li ġej għal min jaf xi tgħid il-kelma talla u għal min jemmina. Jiena llum ngħidlek int li qed tismani jekk inti illum din il-kelma talla temmina tixtarra u tgħix biha ħatitbirek b'dak li ħatisma'. Int li ma temminx li l-kelma talla għalik mixejħ li f'ktieb li bħalma ħafna jgħidu kitibha l-bniedem u mixejħ li f'xi ħaġa storika li għaddiet. Ngħidlek xorta qod isma' għax il-kelma talla hija ħajja. Taf tmissek u illum iddawwarlek ir-rotta ta' ħajtek. Mela jekk aħna nifqu li lejt niċċelebraw dak li jagħmel biss Ġesu 2000 sen ilu qed nimmissjaw ħafna. Għaliex? Għax il-qawmin mill-imwiet, all right, għandu 3 aspetti. Hemm fatt storiku ta' dak li ġara u li aħna niċċelebraw u ħanaraw kif niċċelebraw għax mhux kull mod li jiġi ċelebrat lejt għalina se jagħmel impatt jew ħajkonna xi gwadan jew ħanoġbu l-Alla bih. Imma hemm realtà kurrenti li qed tiġri llum, li suppost qed ngħixu biha llum, li għandna nesperjenzaw u hemm qawmin mill-imwiet ukoll, all right, li huwa għall-futur, li għandna nantiċipaw aħna li nafu u noqogħdu fuq il-kelma talla u li qegħdin nistennu bil-ħerqa we expect. Dan l-aspett li ġej fil-futur tal-qawmin mill-imwiet. Il-fatt storiku li nistgħu nibdew bih li ġara fil-passat u kif għandna niċċelebraw. Jekk immorru l-ewwel Korintin, hemmhekk l-ewwel Korintin 15. L-ewwel Korintin 15, vers 3 u 4 jgħid hekk. Qabel xejn, Pawlu dan, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna skont l-Iskrittura, difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. Pawlu hawnhekk qed jagħmel enfasi dak li hemm miktub. Fuq tidu toqgħodu, dak huwa li għandkom temnu, dak hu li għandkom tiċċelebraw. Bla dubju ta' xejn ta' importanza assoluta Pawlu hawnhekk. Isma' Ġesu miet difnuh u qam. Dak huwa l-Evanġelu. Issa x'qed tiċċelebra int li qed tismani hija xi ħaġa oħra. Sewwa, mela il-qawmin mill-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu, aħna hawnhekk niżuħar il-Mulej Qaddis għandna talim rett
talim li huwa bla dubju ta' xej pur mill-kelma talla u nitalmu wkoll b'korsijiet li fihom inkomplu niftħu fid-dettall. U wieħed mill-korsijiet li l-aħħar konna qed nagħmlu huwa magħmul fuq il-pilastri li hemm 6, all right, fuq xiex hija mibni il-Kristjaneżmu li huma pilastri fihom infushom ma tistax ikollok binja hekk ma jkollokx pilastri soda x'inkella tikkrolla. Issa, il-Kristjaneżmu waħda minn dawn il-pilastri ċentrali hi il-qawmien mill-imwiet. U Alla ħares kellu jkun hemm li ċken dubju fuq il-qawmien tal-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu kieku li hemm fil-Bibbja u dak li għamel Ġesu huwa fix-xejn. Għaliex? Għax huwa l-uniku leader, huwa l-uniku fundatur tal-Kristjaneżmu, huwa il-fundatur tal-reliġjon, għavol aħna mhux reliġjon, huwa fundatur tal-Kristjaneżmu tagħna, sewwa hemm oħrajn leaders ta' reliġjonijiet oħra, ma ħadd minnhom ma qam mill-imwiet. Dik hi li aħna għandna it-tama sħiħa kieku l-aħwa għal xi qed ngħixu aħna. Ma tiġikomx dil-mistoqsija li kieku li tgħid jien għalfejn qed ngħix. U għalfejn għandi ngħix sew, u għalfejn għandi niddixxiplina ruħi, għalfejn għandi nisma' l-kelma talla u nixtara, jekk m'għandix dik it-tama li qed nara qawmien nerġa' mill-imwiet minn din il-ħajja u mmur ingawdi l-eternità ma' Sidna Ġesu Kristu li ġabilna l-qawmien mill-imwiet. Jekk ikun hemm li ċken dubju li dan hu veru, ejdu li intom xi skop għandha l-ħajja? Li inti tmut u tispiċċa. Għalhekk ħafna id-disprati, għalhekk ħafna jfittxu igawdu u jaraw li ma jitilfux laqqas sekonda mill-ħajja jgħidulek għax illum hawn waħda maħniex. Mela għamel li jfettillek. Imma le, mhijiex ir-realtà u laqqas il-verità. Povri daw in-nies li m'għandhomx l-arfin bħalma tgħid il-kelma talla. Il-poplu tiegħi jitkisser, jiġġarraf bin-nuqqas ta' arfin. Għaliex qed ngħid il-poplu tiegħi? Għax hemm ħafna li huma mill-poplu tal-Alla, hemm ħafna li huma jafuh lill-Alla, imma huma povri ta' għax ċertu daqqas jemnuhom dal-affarijiet, għax li kieku ma jagħmlux dak li jagħmlu. Ejja nieħdu eżempju ta' kif niċċelebraw l-Eid. Din is-sena kif iċċelebrajtu l-Eid? Forsi kien daqsxejn differenti din is-sena minn snin ta' qabel. Għax ma kienx hemm il-vari wara xiex niġru. Ma kienx hemm bombi u sparar u briju. Ħafna jkunu qegħdin jistennew dan il-mument biex imorru jiġru wara Ġesu statwa u nifirħu nolluha. Attent għax di ma fiex salvazzjoni ta'. Din ma jfissirx li inta x'qed tagħmel hekk inti salv. Ġesu ma marx jitbiċċer imut jindifen u jqum biex aħna nagħmlu dal-affarijiet. Laqqas jekk għadna nfungaw fil-figolli u fil-bajt tal-Eid. U mmorru niklu mal-ħbieb u mal-familja. Lanqas jekk nafu li naf li Ġesu miet il-xox ta' qam, naf u nemmen. Imma dan mhux biżżejjed, taf x'ġabilna Ġesu. Meta għamel din il-ħaġa, meta miet, indifen, niżel taħt l-art talina, fuqu dik is-saħta u dik il-mewt kollha mbagħad reġa' qam, taf xi tfisser dik? Dik hija s-salvazzjoni, ir-rebħa fuq il-mewt u fuq id-dnub għalina. Imma ma tiġix awtomatika. Ġesu ġabilna it-twelid mill-ġdid di biha.
Irridu nitwildu mill-ġdid, xiġifieri? Iġifieri rridu nindmu minn dnubitna, dak kif isser lejt il-kbir, li aħna nindmu mid-dnubit tagħna. Narfu fiex qegħdin namlu roundabout turn, nerġu nitwildu u ngħixu ħajja l-Kristu. Dak li qed jedinna biex namlu flejt u dak li għandna niċċelebraw. Mhux għax tmur tikol mal-familja mhux ħaġa sabiħa ta', imma dik ma salvakx. Laqqas il-ġiri wara l-istatwa ma salvak. U li toqgħod titpaxxa li tal-pajjiż tiegħek isbaħ minn tal-pajjiż ieħor. Tal-biki. Hekk għadna f'dan l-istat. Da ma jiswinna xejn. Ifisser lejt li jrid ikun Ġesu il-fokus u dak li jagħmel. U jekk ħatibqa' tagħmel imbagħad dan l-affarijiet wara li inti tkun smajt, wara int qed tisma' dal-messaġġ. Right. Ħajswilek ħażin, ħatkun kontabbli, min tista' ssalva. Għall-Kristjan li qed jisma' ukoll li għadu jagħmel dal-affarijiet, oqgħod attent, għax tiġi għar, għax inti smajt. Ejja ma naqux fil-kompromessi aħwa Kristjani. Ejjew naraw li aħna qegħdin nagħmlu dak li joġob il-Kristu biss. U niċċelebraw kif joġob lilu. Tibqax imqarraq. Ġesu miet indifen u qam mill-imwiet biex ġabilna salvazzjoni u biex is-salva trid tistqarru bħala salvatur u sit tiegħek. Rumani 10 minn 9 sa 10. Mur u ċekkja l-Bibbja. Trid tistqarr li Ġesu huwa s-sit li huwa qam mill-mewt li indifen, li miet, indifen u qam. Li inti temmen b'qalbek u tistqar b'fommok li huwa il-mulej u li Ġesu u li Alla l-Missier għajmu mill-mewt. Valdiri, di qiegħda ċara hemmhekk miktuba daqs il-kristall li jekk aħna ma nagħmlux dan inutli li nafu blejt u li niċċelebrawh u naqbżuna lew għax ħajjiswinna xejn. Mela twellit mill-ġdid tgħid l-Iskrittura u bekk ikollok ir-rebħa fuq id-dnub u l-mewt. Il-bqija mhix se jkollok rebħa fuq id-dnub u laqqas fuq il-mewt. Ħanaqraw daqsxejn Revelations, mordu daqsxejn naraw xtejt il-kelma tal-mulej, Revelations, il-kelma l-Apokalissi. Fej hemm daqsxejn kelma ta' min jixtarraħħa sew. Minn vers 1 sa vers 8. Li għadinna hekk. U rajt sema ġdida u art ġdida għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu. U ma kienx hemm iżjed baħar, qegħdin nitkellmu fuq l-art eterna li qatt immorru ngawdu mal-mulej. U l-belt il-qaddisa Ġerusalem mill-ġdida rajta hawnhekk qed naraw sewwa għal min forsi mhux daqshekk mitla tal-Bibbja, il-Ġwanni, l-Apostlu Ġwanni li kellu din il-privileġġ li waqt li kien fuq dik il-gżira ta' Patmos. Fej kien eżiljat, il-mulej oġbu jagħtih dawn il-viżjonijiet u rivelazzjonijiet ta' x'inhu ġej. U hemmhekk qed jorih dal-affarijiet u qed iġalu jikteb biex aħna nkunu nafu dak li ġej qal min jemmen. Ma ħallinix fl-għama l-mulej, tagħna l-iskritturi tagħna manwal li nissu nkunu nafu iwa anke dak li ġej. U hawnhekk qed jgħid ra il-belt il-qaddisa Ġerusalem mill-ġdida nieżla mis-sema mingħand Alla imħejjija bħala rusa imżejna għall-arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid din ilha mara Alla mal-bnedmin. U hu jammar magħhom u huma jkunu il-poplu tiegħu. Taf għal min qed jgħid għal dawk li huma mwildin mill-ġdid, għal dawk li aċċettaw dak li Ġesu għamel meta miet u rxoxta u għamluh is-sit u s-salvatur tagħhom ta' vera. Għal daw in-nies qed jgħid
Alla nnifsu magħhom Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom, ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajjat jew dbatija ma jkun hemm iżjed. Għax qabu l-ħwejjeġ ta' qabel, mela dan li hemm ippreparat għal qawmin mill-imwiet li ġej fil-futur. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal ara se nġeddet kollox. U għalli qed jgħid Ġwanni, għalli ikteb, għax dawn il-kelmiet huma minnhom u ta' min joqgħod fuqhom. Il-kelma t'Alla ma tistax tiddubita. Taqax fl-ereżija u tgħid li jiktib miktub mill-bniedem huwa ktieb ispirat minn Alla nnifsu l-Ispirtu Santu, miktub għalina li nemnu għal dak għal poplu t'Alla. Ikteb dawn il-kelmiet u ta' min joqgħod fuqhom. U qalli mbagħad seħħu jiena l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem. Isimgħu, lil minu bilaċ jien nisqih b'xejn mill-għajn tal-ħajja. Għandek għaċ. Jekk m'għandekx, oqgħod attent, jew oqgħod attenta, għax hija xi ħaġa tal-biża li ma jkollokx għaċċ għall-mulej. Itolbu li jkollok l-għaċċ ħas-salva. Għax qegħdin żmien jekk aħna nħarsu madwarna ħlif biża, insikurezza, dwejjaq, mart, teżżiż, ma tarax ma' wiċċek. Da mhux qed ngħidu jien hekk inti tħares madwarek da li tara, imma għal poplu t'Alla, għal dawk li huma tiegħu m'hemmx biża, halleluja, m'hemmx biża. Anzi hemm dik l-antiċipazzjoni li qegħdin ngħidu. Mulej għaddiż Ġesu. Maranta, fit-texejja Ġesu. Għax qegħdin nistennewk bil-ħerqa. Jekk int m'għandekx dal-għaġġ itolbu jagħtik tibżax. Għal milu bil-għaġġ jien nisqih mill-għajn tal-ħajja Simun. Dawn jirrithom ir-rebbieħ u jien inkun Alla tiegħu u jkun ibni. Mela xi ħaġa oħra hi. Mhux kulħadd huwa ibnu ta'. Jekk inti fuq xi tagħlim fals u li jipprova jiżvijak taħseb li inti ibn Alla jekk inti ma tkunx imwieled mill-ġdid għandek żball. Għax mhux kulħadd huwa ibn Alla. Jiddispjaċini li qed inkissirlek il-babil. Għax titkun imwieled mill-ġdid. Ikollok il-Ġesu sidek, toqgħod tobdih f'kollox u tagħmel skont ma jgħid biex inti tissejjaħ iben, il-bqija m'intix, inti kreatur biss t'Alla. Eżatt. Dawn jirrithom ir-rebbieħ u jiena nkun Alla tiegħu u jibni. Imma issa ġejja. Imma għal ġwejjef, il-ġwejjef minnu għal dak il-kaward li qed jibża jagħti ħajtu lil Ġesu għax ma mhux inħallu xi ħaġa xi gost, xi ħaġa li ma rridx naqta' minn ħajti. Mela ma nagħtix ħajti l Ġesu u mbagħad ikolli dik inħalli dak li nħobb nagħmel, dak il-films li nħobb nara, dak il-postijiet li nħobb immur, dak ix-xalar li nħobb nixxala, dik il-ħajja perversa li qed ngħix. Dawn kollha huma nies ġwejjef. Għal min ma baqax fidil. Għal min ma baqax fidil, xi ġifieri? Mela xi darba kont fidil. Mela xi darba kont ta' Alla. U rġajt mort fil-ħmieġ. Għalik ukoll hawn qed jgħid oqgħod attent. Għal dawk ta' ħajja mħassra. Hemm it-taħsir fil-ħajja. Hawnhekk il-mulej Ġesu qed jgħidilna jien ma nittollerax kollox. Jiena tiġix tgħidli nifmek? Ma noqle, ma nifhimx. Għax jien qed nurik x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin u nippretendi li jien għandek tisma' tixtar taraf dak li qed ngħidlek u tagħżel dak li hu sow. Allura l-iva hemm min hu mħassar. Għal dawk ta' ħajja mħassra, għal qattila, għaż-żinja. Żinja. Dak li jagħmlu stess li mhux suppost jagħmluh. Jew qabel iż-żwieġ, jew pervers, jew mhux skont kif ħalqu Alla. Għal daw in-nies ukoll li ġej,
għas-Sahara, għall-idolatri. Mela, għadna kemm semmejnijhom. Ejju noqogħdu attenti. Kif qed nadurawh lill-Alla? Il-kelma tal-Alla tgħid Alla jfittex dawk li jadurawh fl-ispirtu u fil-verità. U xejn iżjed. Blebda kuruna, blebda statwa, blebda xemat, blebda ċerimonji, blebda seba' knejjes, waħda nidħlu l-oħra noħorġu. Ejja noqogħdu attenti. Jekk ma tafx iktar minn hekk, għandek kull talim. Għaw knejjes Kristjani fejn tista' tmur u titgħallem kif tadura l-Alla fl-ispirtu fil-verità. Kif titgħallem taqra xemm miktub u tatwah f'ħajtek. Iktar għal giddi issa, l-idolatri ma jfissirx hekk biss ta'. L-idolatri jfisser għal kull min għandu xi ħaġa li jiġi qabel Alla. Jaf ikun il-futbol, taf tkun il-mara, taf tkun karozza, taf tkun xogħol, id-dar. Dak li jżommok il-bot mill-li tiġi tinaqat maħutek u tisma' l-kelma. Dak li jżommok mill-li inti tidħol fil-intimità ma' Alla. Dak kollu huwa idolatrija. Daqshekk hija dettaljata l-kelma tal-Alla u ta' min jixtarra. Mhijiex xi ħaġa hekk li noħduha easy go lucky. Xi ħaġa hekk, happy go lucky nibqgħu għaddejjin smajnija, tlaqna l-barra, bqajna għaddejjin bħajjitna, reġa' sar il-sibt jew il-ħadd, erġesma, ibqa' kif tkun u nibqgħu għaddejjin. Għall-biża'. U għall-giddieba kollha. Taf li għall-giddieba wkoll. Dali ġej. Tiġi xtejt gidba l-bżonn? Fejn il-gidba l-bżonn? Ma għalinniex hawnhekk il-ġesu li tistgħu tikdbu għall-bżonn? Aj, noqogħdu attenti ta'. Għall-giddieba kollha semhom ikun fil-bellija tan-nar iħeġġeġ u tal-kubrit din it-tieni mewt. Għalhekk qam Ġesu biex jaħlisna minn di. Jekk aħna neħduh bis-serjetà. Il-bqija għal min ma jemminx li hemm l-infern u li hemm din il-bellija ta' nar tistenna il-daw it-tip ta' nies, ngħidlek taf x'qed tagħmel? Qed tagħmel pjaċir ix-xitan bħalissa. Għax qed tagħmel ilu faċli. Iktar. Għax hekk irid li ma temminx li hemm l-infern. Ħalli tibqa' għaddej kif inti għaddejt. Ġesu ħafna drabi tkellem fuq l-infern. Aqbad dik l-imbirka kelma tal-Alla. Ħatkun tafx dak li qegħdin ngħidu minn hawnhekk. Mela hemmhekk għażiż Kristjan u għażiż bniedem li inti ma temminx jew li għadek ma tajtx ħajtek lil Ġesu li għadek m'intix inwieled mill-ġdid. Għadek qed tgħix f'din l-istil ta' ħajja. Però hemm tama għal min qed jgħid isma'. Jien ma nixtieqx li nispiċċa fil-bellija tan-nar. Illum nagħtuk ċans biex inti tersaq lejn Ġesu u tagħmlu s-Situ s-Salvatur tiegħek u tibda ħajja ġdida u l-mewt u d-dnub ma jkollux iktar sej fuqek, ma jkollux iktar power fuqek. Ġesu Alla l-missier lesti dejjem bidejhom miftuħin biex jilqu il-kulħadd. Għax Ġesu miet għal kulħadd, imma tittażel int. Tittażel int li tagħmlu sidek u s-Salvatur tiegħek. Mela, hemmhekk rajna kif niċċelebraw il-passat, dan il-qawmin mill-imwiet. Immissa ħammissu ftit, il-preżent jiġifieri il-qawmin mill-imwiet għalina fil-preżent aħna li aħna issa qegħdin ngħixu fi Kristu. Ħanitkellem issa għal dak li għandna lil Kristu. X'għandna? Għandna dik il-qawwa, l-istess qawwa li gerbet dik il-ġebla. L-istess qawwa li qajmet lil Ġesu mill-mewt, dik l-istess qawwa, resurrection power, qiegħda ġo fina. Temmina din. Temmina, x'ina nemmina. Xejru li waħda minn hemm barra u jgħidu li nemmina jien.
Għajdu li għajtuwa nemmen li l-istess qawwa li qajmet il-Ġesu mill-mewt. Qiegħda fija. Mamma mia. Allura, kif jista' jkun li aħna ngħidu li xi ħadd jista' jgħid jien id-dnub ma nistax nelbu. Kif tista' ma telbux? Kif tista' ma telibx it-tentazzjoni? Jekk din l-istess qawwa qelbet dik ir-reżistenza li kien hemm iddur mal-qabar ta' Kristu. Kif ma telibx id-dnub u t-tentazzjoni int li għandek l-istess qawwa li qajmet il-Ġesu mill-mewt tgħix fik. Għalik Kristjan qed ngħid li tgħid li ċertu nuqqasijiet, ċerti affarijiet iwaqquk u ma tistax tellibhom. Ara int x'jista' jkun f'ħajtek, min issa noqgħod insemmi lista ta' affarijiet. Bħala Kristjani il-koll għandna nkunu nafu x'joġob lill-Alla u x'ma joġbux. Imma m'hemm l-ebda skuża li aħna ngħidu ma nistax neleb din il-weakness, ma nistax neleb dan id-dnub u noqogħdu attenti minn tal-infalz li qed niftakar issa. Li tisimu kontinwament fuq it-televiżjoni li Ġesu jittollera id-dnub. Li meta jsemmu il-kas tal-Madalena meta marret u ħaġruha u Ġesu qalla mela la ma kkundannawx dak laqqas se nikkundanna kien. Imma jifqu hemm. U ma jedux x'qal Ġesu wara, mur u tidnib x'iktar. Ejn noqogħdu attenti. Għax Ġesu jkun miegħek anke waqt li qed tagħmel id-dnub. Smajta b'wudnejja di. Li Ġesu itik iċ-ċans. Sakemm tagħmel il-proċess. All right. Imma li jgħidlek binti nifmek. Idejk f'idejja tibżax. Qiegħed miegħek. Da kollu talim eretiku. Eretiku tal-biża. Għaliex Ġesu tagħna l-Ispirtu Santu fina biex aħna ikonna dik il-qawwa li nelbu dnub, ma ħallinix diżarmati, anzi Efesin 6 x'tedinna minn 6 vers 10 il-qudiem li tagħna armatura sħiħa. Morru waqrawa, Efesin 6 minn 10 il-qudiem. Jgħidlek xtana il-mulej biex aħna nkunu nistgħu narmaw ruħna ħalli nkunu nistgħu nifilħu għad-demonju, għal dak li jġib kontrina. Tarka tal-fidi, li nilbsu z-żarbun tal-Evanġelu tas-slim. Iċ-ċintorin tal-verità, il-verità li torbot kollox, il-verità fi Kristu. Għax l-ar ħaġa li jistukun hemm huwa l-erq li jżommu kama. Mela, dik hija l-ġlida kontra l-ħażin. Alla x'jistenna aktar minn nassa. Ġesu fil-preżenti, il-qawmin għalina, ir-relazzjoni intima miegħu. Għaliex? Ir-relazzjoni intima li se ġiba trasformazzjoni fina. Hija dik ir-relazzjoni miegħu li ħan nisperjenzaw il-qawwa talla li tatina saħħa. Ora, tqawwilna l-ispirtu, tqawwilna r-ruħ u tatina saħħa anke fil-ġisem. Għax il-kelma talla tedinna li jridna sħaħ. Ħallinna l-Ewkaristija biex aħna nistgħu nieħdu minna kuljum. Hija l-ikla li tatina l-ħajja. Dik li għandna nesperjenzaw din il-qawwa. Din hija l-qawwa li għandna nesperjenzaw bħala Kristjani, issa fil-preżent, nieħdu minna kontinwament. Rumani 6 vers 4 jgħidilna li relazzjoni intima ma' Ġesu iġġib trasformazzjoni fina. Li il-qawmin li ġabinna suppost qed nesperjenzaw. Ħafna Kristjani huma defeated. Nistgħu nkunu defeated bħala Kristjani, ma naħsibx li ħankunu qegħdin ġibu eżempju tajjeb lis-sit tagħna jekk ħankunu defeated. Dil-qawwa li tagħna nemnu jew ma nemnux li qiegħda ġo fina.
hija l-Ispirtu tal-Alla ħaj li qiegħed ġo fina. Mela hemmhekk qed naraw it-tieni waħda li hija hawn min mill-imwiet li suppost qegħdin nesperjenzaw. Issa semmissu ftit il-futur. Li huwa avveniment li għandna issa qed jedinnaw nantiċipaw, we expect, mhijiex fil-bot. Għax Ġesu Kristu, jekk aħna nħarsu skont il-kelma tal-Alla x'qed jiġri madwarna, maħniex daqshekk il-bot milli nerġu narawh. Għal-grazzja tal-Alla. Qatt ma nistgħu nfaħru l-Alla biżżejjed għal xiex għal hawn min mill-imwiet ta' Kristu, dak li aħna niċċelebraw, għal ħajja eterna li nistgħu nesperjenzaw. Imma issa Ġesu stess. Ġesu innifsu jitkellem ħafna fit-Testament u anki fit-Testament il-Qadim, jitkellem ħafna fuq il-qawmin mill-imwiet tagħna issa. Meta aħna nerġu nqumu b'dak il-ġisem glorjuż li ħafna li ma jemnux li ħasseħda. U kemm ta' importanza l-ġisem tagħna Ġesu wkoll. Voldi li l-Iskrittura titkellem ħafna fuq il-ġisem. Li aħna jkollna dak il-ġisem glorjuż. Hekk immorru fit-Testament l-Antik għandna Daniel 2 niżluhom, imma jiena ħanaqrom intom morru niżluhom ħalli ma toqgħodux titfixklu sakemm tfittxu. Daniel 12 verse 28. U ħafna minn dawk li huma rieqda fit-trab tal-art jistempħu min għal ħajja ta' dejjem u min għal lajb u l-istmerrija għal dejjem. Voldiri ħajkun hemm min iqumu jifraħ għal ħajja ta' dejjem. Imma se jkun hemm ukoll dawk li ħajqumu alla volja memnux, mhux ħatispiċċaw l-affarijiet għax ma temminx. Xorta se jkollok tqum imma għall-lajb u għall-istmerrija għal dejjem. Hekk tgħid il-kelma tal-Mulej. Iżajja 26:19. Għax jgħixu mill-ġdid il-mejtin tiegħek, il-katavri umu l-koll, jistempħu jannu dawk li jamru fit-trab. In-nida tiegħek in-nida tad-dawl u l-art trott il-mejtin. Voldiri iva, il-mejtin se jqumu. Mhux ħatispiċċa darba l-dejjem int li ma temminx li għatejtu iwa mhux insiru trab. Mela, skont il-kelma tal-Alla hemm il-ħajja wara din il-ħajja li għandna qegħdin ngħixu, hemm ħajja oħra issa jew se tmur tgawdi l-Alla fil-preżenza tiegħu kontinwament tfaħru fil-ferħ fejn m'hemmx dmuħ u fejn m'hemmx iżjed mewt, jew inkella se tmur għat-teżżiż ta' snin, inkella se tmur fejn qed jedinna qaw għall-lajb u għall-istmerrija għal dejjem. Hija għażla. Il-ħadd il-Mulej mu ħajejdlek isma' emmen f'Ġesu bil-fors il-kelma tiġi mxandra. Bħala Kristjani niżuħħar l-Alla li anki fuq Facebook illum naraw aħwa u minn kulinkwa aspett mill-Knisja ta' Kristu li xandru kontinwament il-kelma tal-Alla. Għax hekk għalinna biex nagħmlu. Din hija l-missjoni li tagħna. Kieku l-iktar ħaġa sempliċi li bniedem jiġi imwieled mill-ġdid u joqgħod jiekol jibla jiekol kelma tal-Alla jeħxin u jieħu pjaċir. Imma il-Mulej għalinna le, tant tieħdu tant ħatu. Ejja l-Knisja, intela, u mbagħad mur għamel is-sejħa tiegħek. Fejn jien nibatek, dak u li jrid il-Mulej. Voldiri int li tisma' l-kelma, li tisma' il-bnidem tal-Alla jipritka il-kelma, tgħidx li qed niġġudikak. Aħna nipritkaw biz dak li hemm miktub. Għax għalina ma tagħmel l-ebda differenza x'tagħmel intu ma tagħmilx. Imma li aħna nitkellmu l-kelma tal-Alla u li aħna wassluha biex dak il-ħsat li hemm bżonn li jsir aħna nġibuh għas-saltna ta' Kristu iwa mela le għax hemm barra ħafna
min irid jisma' l-verità. Għalhekk aħna nċandru. Għax hemm ħafna minnu bil-ġuħ u minnu bil-ġuħ jintema'. Għalhekk grazzi Ġesu mbagħad jedinna wkoll Ġesu f'Ġwanni 5:28-29. Tistaġbux b'dan tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jissimgħu leħnu joħorġu. Dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għal-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu wkoll għal-kundanna. Iqumu għal-kundanna. Hemm iktar. Hemm l-ewwel Korintin 6:14 għal min irid jikteb għax ma tantx fadalli ħin. L-ewwel Korintin 15, 20 u 23. Filippin 3, 20, 21. Daw kollha jitkellmu fuq il-qawmien mill-imwiet u fil-ġisem glorjuż li aħna ħanerġgħu nirċievu. Hemm wies għal xiex inħarsu l-qudiem. Ejja ma nitqarqux u naħsbu li dak li hu tad-dinja biss huwa importanti, anzi dak tajjeb għad-daqsbin biss. Mela, hawn min mill-imwiet tal-futur u il-valur kbir li l-ġisem tagħna nistgħu naqraw di biex inkunu ejja morru l-ewwel Korintin 6. L-ewwel Korintin 6 19. Araw kemm jagħti importanza lil ġisem tagħna l-mulej. Għax ħafna jgħidulek għax il-ġisem jispiċċa. Id-dnub tar-ruħ lil mulej jagħti każ li huwa li jitfana l-infern. U d-dnub tal-ġisem le. Ejja naraw. Jew ma tafux li ġisimkom u tempju tal-Ispirtu Santu. Il-ġisem huwa tempju tal-Ispirtu Santu għal dawk li huma ta' Kristus sa qed ngħid. Jammar l-Ispirtu Talla fina. Li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla, ma tafux li intom minn tixtakom infuskom di oħra sa. Aħna maħniex tagħna nfusna, għas nistgħu nikmandaw ta' dak li nagħmlu b'ġisimna. Bil-għoli kontom mixtrija u kif? Taqs il-Ġesu. Mela għati ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom. Irridu nagħtu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimna. Ma nistgħux nitraskuraw il-ġisem tagħna, ma nistgħux nabbużaw il-ġisem tagħna. Għax irridu nagħtu rendikont ukoll tiegħu. Mela dik waħda u jekk ibqu sejrin l-ewwel Korintin 15 vers 42. Jgħid hekk. Ekku kol u il-qawmin mill-imwiet, ismaħħa, jinżera ġisem li jitħassar u jqum ġisem li ma jitħassarx. Voldiri dik li aħna qegħdin nistennew, dan il-ġisem kif nafuh ħajtħassar. Ovvjament ħammutu xi darba, imma aħna maħniex ħanifqu hemm. Anzi għandna l-fejn ħarsu l-qudiem li ħajkonna apparti li ħangawdu l-preżenza talla. Imma ħajkonna ġisem glorjuż li ma jitħassar qatt. Dika voldir hemmhekk qegħdinna il-mulej li aħna nippartjenu lilu kull parti tagħna inkluż il-ġisem. Ħanaqra skrittura dal-waqt nagħlaq li ħanħalliha titkellem waħedha. Wara li kont lestejt dal-messaġġ, poġġili f'qalbi l-mulej u ma nistax ma naqrawx. ħanaqraħ u jalla min għandu widni ħajsma. Kemm dak li hu Kristjan li qed jilab mal-Kristjaneżmu u kemm dak li għadu tad-dinja. Iġifieri dak li għadu mawux ta' Kristu, dak li ma jgħix għal Kristu. Jekk immorru Rumani wieħed min 21 ħanibda naqra. U hawnhekk qed jitkellem il-kelma tal-Alla tidinna hekk. Imma, vers 21, għat li lill-Alla għarfuh. Mela ħafna lill-Alla għarfuh. Ħafna jemnu bih. Anki jafu li jeżisti.
Imma huma lataw ġieħ ta' Alla li hu. Ħaduh for granted, jew ma tawx każ. Jew ma jridux jisimgħu minnu. U lanqas raddewlu ħajr. Al kontrarju, moħħhom intilef fil-bluwa u qalbhom bladen id-dalmet. Waqt li ridu jagħmluha ta' orrif, bliew. Kemm għandna minn dawn l-orrifu? Bliew. U bidlu l-glorja ta' dak Alla li ma jintemx masura u xbija ta' bniedem li jintem. Masura u xbija. Voldiri, mhix għax xbija biss qegħdin ngħidu, imma anke assura li u x'inhu minnu l-bniedem, u x'inhu dak li l-bniedem jafda fil-bniedem. U tista' tkun tal-asafor, tal-bejjem, eċċetera, għax imbagħad hawnhekk daw kellhom figuri li kienu jaduraw ukoll, jagħmluhom bħal idolatri. Imma ħanieqaf daqsxejn hemmhekk ukoll għax il-mulej ħanaqralkom il-kelma tal-Alla wkoll, għalhekk qedtilkom li dal-messaġġ huwa kollu il-prattikament bil-kelma mhux għax dejjem hekk ikunu il-pritkar minn hawn fuq, imma dal-messaġġ fih ħafna skritturi magħmul mibni fuq ħafna xtixtar. Mela kif iħares il-mulej Alla lejn dawk li jafdaw fil-bniedem ukoll, li għalihom il-bniedem għamluh xi ħaġa kbira li qiegħed qablu fuqu. Ejjew immorru issa nkomplu daw f'Ġeremija. Ġeremija 17, vers 5. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem, misħut, tista' tkun għar milli tkun misħut, il-bniedem li jittama fil-bnedmin li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbedlu qalbu mill-mulej. Taf kif ikun da bħal siġra tal-arar fix-xari u jiena fit-tixta di bl-Ingliż jgħidlek it's a bush, shrub, voldiri siġra li ma tikber qatt. Siġra li tkun fruitless, useless. Voldiri il-mulej hekk jara, hekk qed iqisu dak il-bniedem li jittama fil-mulej, fil-bniedem. Ara, ikun bħal din is-siġra fix-xari li ma tara ebda ġid ġej. Ebda ġid ma tara li tammar fart tikwi fid-deżert art milħa fejn ħadd ma jammar. Int li tafda iktar fil-bniedem milli tafda fil-mulej, hekk int bħal din is-siġra. Issa għal-kontrarju, imbirek, voldiri, kull barka li tista' timmaġina, kull ġid li jista' jtik il-preżenza tal-Alla fuqek, dak kollu li tista' timmaġina, imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Dik li qed jitlob ta' fiduċja fih. Ikun ħajedilna kif ikun, bħal dik is-siġra issa ħdej dik l-ilma, ikun dik is-siġra li tkun ħdej l-ilma mħawla. Immaġina, siġra li tkun imħawla fej l-ilma, sewa beruqa mxenċla lej il-wiet. Ma tibżax meta tiġi sħana, jiġifieri, jiġi x'jiġi, jagħmel x'jagħmel mal-temp sħana bart u x'inhu. Għaliha ma tagħmel l-ebda differenza għax il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Dan hu li jrid il-mulej li aħna nagħmlu l-frott. Tali jfittex fina mela ħankunu siġra li hija useless and fruitless, fart, nixfa, għalli ma raġuni se niġu f'din is-sitwazzjoni. Għax qegħdin nittamaw fil-bniedem u mhux fil-mulej. Mela hemmhekk tagħmilniha fid-dettall u ħankomplu issa dak li bdejna f'Rumani. Mela għal daw it-tip ta' nies li jagħmluha ta' orrif, u bidlu l-glorja ta' Alla ma' l-bniedem, ma' s-sura u xbijat tal-bniedem li jintem. U għalhekk Alla, vers 24, irħihom
għal ġibdiet żina ta' qalbhom. Mela Alla itik li trid. Itik iċ-choice. Jekk inti titek, għamel hekk. Irħihom. Jiena nafżak. Jiena nibatlek il-messaġġiera tiegħi. Għandek il-kelma tiegħi. Biex inwassallek il-verità. Imma mbagħad għamel int. Farfar għallhom Ġesu, dawk li ma jilqawkomx, farfru saqajkom u morru. L-importanti li tkunu għamiltu dak li kelkom tagħmlu. Ixxandru l-verità. U għalhekk karrarħihom għal ġibdiet ħżina ta' qalbhom biex niġsu u waqgħu f'lajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-kontra ta' dak li konna kemm qed nisimgħu li aħna Alla nippartjenu totalment u kif ħares li l-ġisem tagħna. Blo li xtrajtkom. Intom it-tempju tal-Ispiritu Santu. Daqshekk ħares lih. Imma dawn waqgħu f'lajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-verità ta' Alla, il-Bibja, il-verità ta' Alla bidluha ma' gidba. U taw il-ġieħu l-qima tagħhom lil ħlejja flok ma tawa lil ħallieq li jkun imbirek għal dejjem, amen. Għalhekk Alla telaqhom għal ġibdiet bla ġieħ. U xaw miktub issa. In-nisa tagħhom bidlu l-użu naturali fl-użu kontra n-natura. Ekk ukoll l-irġiel ħallew l-użu naturali tal-mara u xelu bil-passjoni għal xulxin. Irġiel marġiel biex jagħmlu l-ħwejjeġ bla ġieħ. U biħlas ta' dan jirċievu fihom infushom il-ħlas li ħaqhom ħtijietom. Kont taf li hemm miktub hekk fil-Bibja? Biex hekk ma kontx taf illum taf. Int li xi darba kont fidil u lillum ma dekx. Int li qed tgħix ħajja mħassra fiż-żina. Billi l-bnedmin ma ġobhomx jarfu sewwa lil Alla, orrajt lażlu hekk, Alla rħilhom fil-femiet ħżina tagħhom biex għamlu dak li ma jixraqx. Int tista' tirrendi kont, int tista' sit dak li qed tagħmel, inti. Ħadd ma qed jaqbadlek idejk, ħadd ma qed jaqbadlek dak li qed tagħmel u qed iġalek tagħmlu. Int kontabli ta' dak li qed tagħmel. Imtlow b'kull xorta ta' ġustizzja, imtlow b'kull xorta ta' ħażen, reba, dnowa, imtlow blejra. Għandna minnhom dal-affarijiet. Til, ġlied, erq, malizzja, iqasqusu u jikdbu kontra xuxin. Edewwa ta' Alla, insolenti, gburin, minfuħin bihom infushom, joħolqu l-ħażen diżubbidjenti għal ġenituri tagħhom. Bla moħħ ara fiex ġew għax għażlu li jibdlu l-glorja ta' Alla ma' gidba. Bla moħħ, bla kelma, bla mħabba, bla qalb. Issa di l-biża' tagħha għalkemm kienu jafu l-ħsieb ta' Alla, mela kienu jafu l-ħsieb ta' Alla, kienu jafu kif jaħseb Alla, kienu jafu x'jgħid Alla u x'jrid Alla. Jiġifieri li min jagħmel dan ħaqqu l-mewt mhux biss jagħmlu dan imma japprovaw lil min jagħmel hekk. Tal-biża'. Japprovaw il min jagħmel hekk. Minflok ma jiftu għajnej il-dawk li qegħdin fil-ħażen. Napprovaw dak li qegħdin jagħmlu hekk, indawru kollox. Biex noġbu narxu widnej il-dak li jridu jisimgħu hekk. Noqogħdu attenti iktar u iktar dak li jiġi mxandar u dak li jiġi mgħallem. U inti li qed tisma' mhux għax qed ngħidu jien, jew min jgħidu xi ħadd ieħor minn fuq il-pulptu, imma għax hemm miktub. Dak li hemm miktub għadkom kemm smajtu. Mela bħala Kristjan ejjew nkunu ċerti li aħna qegħdin niċċelebraw lejt, nesperjenzaw u nantiċipaw din il-ħajja li Alla oġbu jagħtina fil-milja kollha tiegħu. Sewwa dan hu l-qawmin mill-imwiet ta' ħajjitna. Jekk
inti qiegħed f'di sitwazzjoni. Il-mulej xorta jilqek għax jekk inti tindem għax tittindem. L-ewwel pass tittamlu inti. Jekk inti llum smajt u qed tgħid mamma mija x'hemm lesta lija jekk jiena ħanibqa' f'dawn l-affarijiet. Il-mulej fil-ħnina kbira tiegħu illum qed jgħidlek isma' tista' tiġi għandi, tista' nilqek. Indem minn dnubietek u aċċettani f'ħajtek. U tara kif nibdillek din il-ħajja bla sura imnitsa għal ħajja mimlija barkiet, għal ħajja mimlija bija stess. Dak li aħna qegħdin ninvestu, dan il-messaġġ. Illum dak li qegħdin nipprovaw nwaslu, fiex qed tinvestija din il-ħajja qasira li tot ftit snin, li tgħaddi bħal duħan, imma li mbagħad hemm eternità x'ngħixu. Eternità hija bla tmiem. Mela illum hija għażla fejn sejjer l-hemm l-isfel jew il-fuq. Wara dal-ftit snin li aħna qegħdin fihom. U l-konklużjoni li xtaqt nagħmel biex nixtarru dak li smajna għax hija importanti. Fiex qed ninvestu għax ħajjitna hija investiment. Tafu x'inhu investiment? Bħal meta aħna qed ninvestu l-flus f'xi ħaġa biex imbagħad aħna naraw il-profitt, biex aħna naraw il-benefiċċju, biex aħna naraw riżultat aħjar minn dak li għandna diġà. Mela qegħdin ninvestu. Fiex qegħdin ninvestu? Qegħdin ninvestu il-ħin tagħna llum. L-aħwa noqogħdu attenti. Fl-affarijiet tad-dinja. Ejjew naraw fiex qed neħlu ħina, fiex qed inqattu il-ħin tagħna quddiem it-televiżjoni. Jew għar minn hekk fuq il-Facebook. Forsi titgħajjar jew jien naf tippoża inkollu għal ritratti jew naraw x'inhi tagħmel u x'inhi tagħmel dik u l-oħra u moħħna x'inhi tagħmel dik u l-oħra. Bħalissa qed niftakar fuq kumment li rajt illum fuq Facebook ta' xi ħadd li il-Knisja ma tantx hija l-qalbu mid-dera għax tiskanta l-opinjoni ta' kulħadd jiġi aċċettat. Malli xi ħadd jgħid xi ħaġa fuq il-Knisja kif naħsbuha aħna tal-Knisja jew fuq Ġesu jew x'jgħid Ġesu. Ħol xarek u ġib iż-żejt. Għax isek qiegħed tiġġudikhom, ara ma tgħidx hekk u mhux hekk. Illum rajt kumment ta' wieħed mill-aħwa fejn qal li iħossu dispjaċut li l-Knisja se tinfetaħ iktar tard minn istituzzjonijiet oħra. Kellu kull dritt jgħidu l-opinjoni tiegħu. Sewwa. Imma u qal għaliex ukoll. Għax hawn ħafna qed ibatu bin-nuqqas li l-Knisja tingħaqad. Il-Knisja qed ngħid għall-poplu tal-Alla, ix-xirka sewwa li iva mela le bilanċ inkunu biex ninaqdu għax dik hija l-ħajja tagħna aħna. U semma l-ġid li tagħmel il-Knisja. U Alla jbierek. Nitkellem lilek, Sinjorina, forsi il-mulej qed itik il-grazzja li qed tismani. B'dan il-messaġġ, għax il-mulej ħanin u naf li qed inti wara fuq YouTube u fuq Facebook, allura jista' jiġi f'widnejk ukoll dan il-messaġġ. Inti li qed x'ġid tagħmel il-Knisja. X'ġid tagħmel? Ħanejdlek x'ġid tagħmel il-Knisja. Illum jew għada kulħadd jasal biex imiss il-qiegħ iktar dawk li m'għandhomx il-Kristu f'ħajjithom qed ngħid. Għax ħafna minna li dorna li Kristu kollax doqna u missejna l-qiegħ. Għad tiġi tmiss il-qiegħ inti u tkun taf x'jiġifieri il-ġid tal-Knisja għax hemmhekk tittispiċċa biex tara l-għajnuna vera sens tal-kelma x'tagħmel il-Knisja. Ittik il-kelma tal-Alla li ssalvak li teħilsek min-nar tal-infern. Li tgħinek toħroġ mid-droga u mid-disprament u mid-depressjoni u mill-mart.
li tilqek bidwejjaq fejn inti tista' tiġi tixxierek maħutek u għandek familja fiż-żgur fejn ħadd ieħor itik il-ġemp jgħira lik. All right, ikissrek bi kliemu, il-Knisja qiegħda hemm biex tilqek bl-imħabba li tilqek b'nar kundizzjoni u mhux bħalma ħafna jgħidu l-min nilqu l-min ma nilqux, nilqu l-kulħadd. Il-kulħadd. Dik hija l-Knisja biex inti tkun taf il-għala dan wieħed minħuna qal iva qegħdin noddu s-sigħat li naraw il-Knisja tinfetaħ u x'ġid qed tagħmel il-kixġid tista' tagħmel di. Immorru hemm biex imorru hemm u jlaqtu l-mart qalet. Nassigurak ta' li infiqu mhux illaqtu l-mart għall-glorja tal-Missier. Fisem Ġesu Kristu. Mela dik ngħidha għax ħassejt li għandi ngħidha, mela investi ħinek fl-arfin ta' Sidna Ġesu Kristu u servi lil dak li se tqatta' miegħu l-eternità. Dik hemmhekk għandek tinvesti ħajtek. Fiex tista' tkun qiegħed tinvestiha fli tonfoq flusek fuq id-dar għal 4 forsi ftit snin, fil-ġob tiegħek, fix-xalar, kollox bla sens. Xorta se jħallik dak id-vojt fik. Dan kollu destinat bħal medna qabel għad-dasbin, bħalma kien għal Pawlu. Kollu skart dak li għandu, dak li naf, fej dak li akkwistajt fi Kristu. Mela investi fl-itħobb, investi fl-servi, u investi fl-tibni l-Knisja. U tara is-sodisfazzjon u ħajtek mimlija kontinwament. U prepara għal meta jkun biex tmur, meta jkun ġej Kristu, għal meta ħanintaqgħu miegħu. Għalhekk għandna nippreparaw. Dik hija l-investiment li għandna nagħmlu. Ħaġa oħra, l-Kristjani ma jibżux mill-mewt. Jiena kont waħda milli nibża mill-mewt. Sakemm ġiet l-imħabba f'qalbi. Halleluja. Love, perfect love casts out fear. Kienet dik l-iskrittura li neħħiet li l-biża kollha, inkluż tal-mewt, għax għaraft li perfect love huwa Ġesu, is-sit tagħna, Ġesu Kristu mħabba li hu keċċa dil-biża kollu għax għaraft minnu, għaraft x'sibt fih, xi prepara lina meta marem, meta mar fis-sema jipprepara lina għalinna postijiet. Mela, 2 Corinthians 4:14 jedinna li dak li qajjem lil Ġesu mill-mewt, iqajjem ukoll lilna miegħu. Mela, allura aħna ma nibżewx mill-mewt, għax l-uniku ħaġa li l-mewt tista' tagħmlilna x'inhi? Hija li taqtanna xewqitna u li nkunu fil-preżenza ta' Ġesu għal ħajja ta' dejjem. Tgħidli, ġifieri, allura inti tixtieq li tmut? Le. Fil-vera sens tal-kelma nixtieq li nagħmel il-pjan tal-Alla. Nixtieq li u nitlob li nagħmel dak li Alla pjana, dak li id-destin li ju lesta għalija li jien għandi nagħmel, dik sejħa li ju sejjaħ li nagħmel biex meta mbagħad inkun għamilt dak li ju sejjaħ li għalih, inkun nista' ngħidlu hawn jien mulej il-bagalji lesti. Imma ma rridx immur qabel, irrid li nagħmel dak li jien għandi nagħmel qabel jiġi. U hekk għandha tkun l-investiment ta' ħajjitna raħwa. Ipprova. U tara kemm hu tajjeb il-mulej. Mela, inti li illum qed tisma' dan il-messaġġ. Għalik li inti tiġi għandek il-mulej Kristjan u li forsi għad għandek minn dawn l-affarijiet li aħna semmejna llum li forsi mhumiex qed jogħġbu daqshekk lil Ġesu, is-sitt tagħna, ibżax. Dan il-messaġġ huwa ta' tama wkoll il għaliex jiftaħ l-għajnej u mela le indem. U isu qatt ma kien xejn il-mulej jgħid. Imma inti li qatt m'għandekx dak l-inkontru ma' Ġesu. Inti li tixtieq li kollok dal-inkontru li aħna semmejna li lejt ikun ifisser għalik dak li aħna edna l-lum u tiqaf tagħmel il-ħmerijiet
u tiċċelebra lejt il-qawmin mill-imwiet li huwa l-iktar ħaġa importanti għalina se jkun kemm ta' ċelebrazzjoni, kemm ta' esperjenza issa f'ħajjitna u kemm se jservina għall-futur, mela huwa importanti daqshekk int li llum tgħid jiena rridu dan kollu. Illum jiena ngħidlek indem minn dak li inti qiegħed fih. Tibżax, il-mulej issibu lest biex jagħtik l-għajnuna li għandek bżonn biex inti ddur lejh u jgħinek f'dil ħajja ġdida li aħna llum qegħdin nippritkaw fuqha. U nistiednek li tagħmel din it-talba miegħi li jiena issa semmexxik fiha u tgħidha minn qalbek mhux ġast paroli imma b'dak l-aċċ li aħna semmejna. Dak l-aċċ li anke semmiħ il-Bibja f'San 42 bħal dik l-għażila, issemmi l-għażila, id-dier li tixxennaq għall-ilma, mhux għax tkun bilaġġ biss. Hemmhekk ukoll għax bilaġġ tixxennaq għal dak l-ilma tfittxu biex tixrob, imma tixxennaq għall-ilma wkoll għaliex għax huwa il-mezz li once li waslet għalih, kull traċċa aħna nafu d-dier kemm tiġi hunted. U bil-klip jiġru waraja u bil-xkubetti l-esti għalija, tibqa tiġri, għalhekk tkun nifisha maqtuha bil-għaċċ biex issib dak l-ilma, mhux biex tixrob biss, imma xtaf li l-mument li tasalem l-ilma ikisser traċċi tagħha mbagħad. U dawk il-klib ma jkunux jistgħu iktar ifittxuha, jaslu għaliha. Allura dak l-aċċ għalhekk qiegħed u aħna fl-istess mod fil-waqt li jaqtanna l-aċċ imma fl-istess ħin kull reżistenza tal-għadu, kull attakk tal-għadu se jieqaf hemm. Jiġifieri qegħdin ngħid mhux hekk la darba nkunu weldin biex ġiet mhux se jkollna attakki mill-għadu, imma huma merbuħin fi Kristu. Huma merbuħin li aħna li għandna l-arfin jagħmel x'jagħmel imma merbuħ bħalma dik il-qawwa li qalbet dik il-blata. All right, u fetħita u qajmet lil Ġesu. L-istess qawwa li tiġi fik il-moment li tagħmel il-Ġesu bħala situ salvatur tiegħek tkun fik tgħinek teleb kull tentazzjoni, kull dnub, kull attakk li l-għadu jġib kontrik. Għalhekk ngħiduha flimkien mulej Ġesu. Illum smajt kemm inti kbir. Illum smajt fuq il-vera Ġesu li mhuwiex dak il-Ġesu li jiena penġejt, dak il-Ġesu li forsi tallimt li gerfxuli minn naf li forsi kont naħseb li hu Ġesu li qiegħed fis-sema xi darbat nara. Illum jiena tallimt fuq dak Ġesu li miet għalija. U li l-kelma qed tgħidli llum li Ġesu miet għalija indifen irxoxta. U li permezz ta' dan kollu jekk jiena nindem minn dnubieti u ndur leħ u nafdaħ isalvani. Jiena llum nammetti li jiena midneb. Mulej Ġesu, jiena ajwa nammetti li jiena midimba, midneb, li jiena dnibt u weġġajtek ħajti kollha. Imma llum qed neddaqsek mulej Ġesu salvani. Għandi bżonnok mulej Ġesu. Salvani mulej. Irridek f'ħajti. Irrid dan il-frott li inti ġib li dan il-qawmien mulej. Irrid inqum fik mulej. Irrid nesperjenzak mulej Ġesu. Għalhekk nirringrazzjak li unafdak mulej. Li jiena il-moment li qed nindem minn dnubieti, jiena naf li inti tilqani, taħfirhom li kollha, isni li qatt ma milthom mulej, u li llum jiena għandi ħajja ġdida.
ninħasel bid-dem tiegħek mulej Ġesu. Illum nirringrazzjak li inti tagħmilni parti mill-familja tiegħek skont il-kelma tiegħek u mulej li kull marrit nemmen f'qalbi u nistqarrek li inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Nemmen li inti mitt u difnuk u qomt u li llum inti tinsab naħa tal-lemin tal-missier. Nirringrazzjak missier li llum nista' nsejjaħlek missier. Permezz dak li jagħmel Ġesu għalija. Nitolbok biex inti timlini bl-Ispiritu Santu biex jiena nkun nista' ngħix din il-ħajja bil-qawwa u niċħat lix-xitan minn ħajti. Indur lejk mulej Ġesu. Irrid ngħix għalik. Inti mitt għalija u jiena irrid ngħix għalik. Għall-glorja tal-missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Dik l-istqarrija jekk inti għamilta minn qalbek verament, illum ġara xi ħaġa. Sar miraklu u sa tkun taf. Tibżax għax dak li kien għalik tant importanti fil-ħajja tiegħek mhux se jibqa' importanti. Anzi, dak li kien hemm imniġġes se jibda jdejqek u ma tridux, ħadd iskanta bik innifsek. Ħatara din id-dibdila lil mulej Ġesu se jġib ġo fik. Issa, mbagħad kompli aqra l-Bibja jekk m'għandekx investi f'waħda u iktar ħaġa importanti ixxierek fi knisja f'komunità Kristjana. Aħna hawnhekk il-Knisja ta' River of Love jekk inti ma għandekx fejn tmur nilquk bidejna miftuħin ejja ħassib talim u ikel bnin kull darba li tiġi u ma baqa li xejn iżjed ħlif li ngħidilkom il-mulej jiberikkom u komplu għaddejjin fil-qawwa u fil-kelma tal-mulej. God bless you.